L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti, bir-raġun nisselfu l-kliem ta' San Ġorġ Preka, grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla, aħna nippreparaw biex nibdew din iċ-ċelebrazzjoni solenni tal-ordinazzjoni ta' disa minħutna. Aħna dajfin, il-Knisja tfakkar li l-isqof fid-djufija tiegħu u jibda jitlob għall-ordinazzjoni ta' dawn il-presbiteri li huma kollaboraturi tal-ordni tal-isqfijiet. U tajjeb li fil-biru tal-Qudiesa narfu id-djufija tagħna l-bżonn li għandna tal-ħniena ta' Alla li hu waħdu il-Qaddis. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u bil-ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla int b'ħafna grazzi tkattar il-popli li jemnu fik. Ħares bit-tjieba lejn dawk li ħtart għalik biex kull min twilet mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija jimtela bil-ħajja ta' dejjem u jgawdi għena bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kapijiet tal-Lut u x-xjuħu l-kittieba meta raw il-kuraġġ li bih Pietru u Ġwanni kienu tkellmu, baqgħu mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim u fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu. Imma meta raw ir-raġel li kien imfejjaq wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila iwieġbu xejn. Imbagħad ġaluhom joħorġu barra mis-Sinedriju, għadu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu x'se nagħmlu bihom dawn in-nies, għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dan il-miraklu sar permezz tagħhom. U dan aħna ma nistgħux niċħduh. Imma biex dan ma jixteriċ aktar fost il-poplu, ejjew nedduhom biex ma jsemmu dan l-isem ma' ħadd iżjed. Għalhekk reġgħu sejħulhom u għardnawlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħallmu fl-isem ta' Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom: Ejdulna intom jekk hux tassew quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu għedduhom u telquhom għaliex minħabba l-poplu ma rfux kif jaqbdu jikkastigawhom għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja lil Alla għal dak li ġara. Il-kelma tal-Mulej. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Qawwa tiegħi u għana tiegħi l-mulej, u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajjat ta' ferħ u rebħ fl-erejjeġ tat-tajbin, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmutx imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni tassew il-mulej, iżda ma telaqnix għall-mewt. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u nrotħar lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna u rajna bajnejna, li lejh ħarisna u li messew idejna, jiġifieri il-kelma tal-ħajja, dan sejrin inxandrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u qegħdin nixdu għaliha. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dini l-aħbar li smajna minn għandu u li qegħdin inxandrulkom li Alla u dawl u ebda dlam ma hemm fih. Jekk ngħidu li aħna mseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawl hu stess, aħna nissieħbu flimkien. U d-dem ta' Ġesu Kristu Ibnu inaddafna minn kull dnub. Il-kelma tal-mulej. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. Għalri mill-Evanġelju skont San Mark.
Wara li qam il-mewt fil-għodu kmini fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der l-ewwel il-Marija ta' Magdala li minna kien keċċa 7 xjaten. Din marret ħabbar kollox lil sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku. Imma dawn meta semgħuha tgħid li hu kien ħaj u li ratu ma jemnuhiex. Wara dan wera ruħu taħt sura oħra lil 2 minnhom huma u sejrin bil-mixi lejn ir-raba. Huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn, imma anqas lil dawn ma emnuhom. Fl-aħħar wera ruħu lil 11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa li ma jemnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-mewt. U qalilhom: morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Il-kelma tal-mulej. Jersqu dawk li se jordnaw presbiteri. Fra Alan Joseph Adami tal-Ordni tal-Predikaturi. Fra Getro Bajada tal-Aħwa Minuri Kabuccini. Reverendo Anton D'Amato mill-Parroċċa ta' Santa Caterina Verġni u Martri iż-Żurieq. Reverend Bernard Mikallef mill-Parroċċa ta' Marija Annunzjata Ħaltarxien. Reverend Kenneth Mikallef, Salesian ta' Don Bosco. Fra Kurt Mitzi tal-Ordni tal-Aħwa tal-Imqazza Verġni Marija tal-Olja tal-Karmelu. Fra Elmar Pace tal-Aħwa Minuri Cappuccini. Reverend Giovan Tabone tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Reverend Alex Zammit tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Missier, omna l-Knisja Mqazza titlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għal-ħidma tal-Presbiterat. Taf jistħoqilhomx? Jiena nixed li mill-istħarriġ li sar fuqhom fost il-poplu Nisrani u mill-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom nstab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-Ordni tal-Presbiterat. Inroddu ħajr lil Alla. Poġġu bil-qeda xl-omelija seddum ħafna. Jiddispjaċini imma sabsiġġu, Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Dan huwa l-kliem ta' konsenja li l-Mulej Irxoxt jagħti lil 11. Huwa kliem ta' missjoni. Morru
fid-dinja kollha. Huwa kliem ta' fiduċja qed jafdalhom li jxandru l-aħbar it-tajba li ġapu u li jiequ. Huwa att universali għaliex din il-missjoni u din il-fiduċja trid tilħaq lil ħolqien kollu. Imma din il-konsenja ingħatat lil nies li l-mulej kien jaf li kienu ħafna dgħajfin. Aħna kważi mhux biss nistaġbu imma niskandalizzaw ruħna. U fl-istess ħin il-qalb tagħna timtela bi gratitudni kbira meta nirrealizzaw li l-mulej għażel jirriskja tant u jafda tant ġid magħna. Dan il-Vanġelu mill-kapitlu 16 ta' San Mark għandu lista ta' djufija tal-umanità. L-ewwel mara li tilqa l-aħbar tal-irxox tal-mulej fil-laqa tagħha miegħu, l-Evanġelista jgħidilna huwa l-uniku wieħed li jsemmi dan id-dettall fil-kuntest tal-irxox. Jgħidilna midna il-mulej kien keċċa 7 xjaten. Hi magħżula biex tkun il-ħabbara tal-irxox. F'ħajjitha kienet daqet il-font, l-abbiss ta' djufija. Kienet għaddiet mill-esperjenza traumatika u umiljanti li tkun ipposseduta mhux minn xitan imma minn 7 xjaten. U lila jażel lil Marija ta' Magdala jażilha biex tkun il-ħabbara tar-rebħa tiegħu fuq id-dnub, fuq ix-xitan u fuq il-mewt. U nibdew niltaqgħu mal-ewwel reżistenza, mal-ewwel indikazzjonijiet li aħna l-bnedmin verament għandna rasna jibsa. Marret ħabbar kollox lil sħabu li għamlu 3 snin iterqu miegħu, li raw ħajjem lit-tifla ta' Ġajru, lil-ġuvni t-tifel tal-armla ta' Naim, lil-Lazzru, u ma jistgħux jemnu li fih kien hemm din il-qawwa li waslitu għal rebħa fuq il-mewt, rebħa definittiva. Sabithom qalbhom sewda u jibku. Imma biki tal-lament, biki tal-fieq, tal-luttu, biki ta' min qed jaffaċċa il-falliment ta' kull proġett tiegħu. Daw jisemgħu l-aħbar tal-irxoxt, semgħuha tgħid li hu kien ħaj u li ratu u ma jemnuhiex. Imbagħad wera ruħu lil dawk iż-żewġ dixxipli li Luqa jgħidilna wieħed minnhom kien Kleofas u li jkun isejrin Emmaus. Il-Vanġelu ta' San Mark jgħidilna biss li wara ruħu ta' xort oħra li 2 minnhom huma sejrin bil-mixi lejn ir-raba. Daw jerġgħu lura jagħtu l-aħbar lill-oħrajn. Il-Vanġelu ta' San Mark jgħidilna li lanqas il-daw ma jemnu. Imbagħad Ġesu bil-paċenzja tas-soltu tiegħu jgħid isma' ħija ħammur jien stess. U der wera ruħu lil-11 li kienu fuq il-mejda. U l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa jċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa. Mela għandna mhux biss l-esperjenza ta' djufija ta' min kien ippossedut mix-xitan, imma wkoll ta' dawk li qabdu telqu minn Ġerusalemm, imma għandna wkoll in-nuqqas ta' fidi u r-ras jibsa. Bil-Grieg din ir-ras jibsa
hija sklerokardija li meta inti tifhimha hija propju il-qalb jibsa. Il-qalb jibsa li ma tistax tifhem kemm Alla huwa kbir u ħanin. U f'dan il-kuntest ta' dan in-nuqqas ta' fidi, il-mulej jirriskja xorta. Iċanfarhom jaraf u jaf id-djufija tagħhom imma jafdhom bl-ikbar missjoni li biha seta' jafdhom. U kull ordinazzjoni l-aħwa hija dan il-misteru li jirrepeti ruħu fil-Knisja. Għax il-mulej jafkom minn ġufomkom, jaf il-preġi tagħkom u jaf ukoll id-djufija tagħkom. U qiegħed jafdakom, qiegħed jibgħatkom ix-xandru l-Evanġelju. Ftakru li jintom qegħdin tiġu ordinati presbiteri dan il-jum is-7 ta' Aprili tradizzjonalment almenu fit-tradizzjoni tal-Medjuevu kien id-data fil-kalendarju tal-ġimgħa l-kbira tal-mewt tal-mulej. L-Ispirtu Qaddis tal-mulej qiegħed jaqgħadkom f'dan il-jum mal-misteru tas-salib tiegħu, din il-konsenja tal-Knisja. Il-Knisja mhix qed tagħtikom la privileġġi, la għana tad-dinja, qed tagħtikom il-konsenja li l-mulej Ġesu ta' lid-dixxipli dgħajfa tiegħu. Il-ferħ tal-Evanġelju u l-misteru tas-salib imqaddes. Fit-tieni qari hemm din il-konsenja għażiża li aħna għexna fil-lejl qaddis tal-Għid. Il-konsenja tad-dawl. Imxu fid-dawl kif inhu fid-dawl huwa stess. Għax jekk nagħmlu hekk, jekk nimxu fid-dawl, aħna nissieħbu flimkien quddiem ta' Ġesu Kristu inaddafna minn kull dnub. Imxu fid-dawl tal-mulej. Ħallu lill-mulej inaddafkom bid-demm tiegħu minn kull dnub u issieħbu flimkien, anzi ejjew nissieħbu flimkien. Jiena ħuti l-isfijiet, sħabkom il-presbiteri, il-kol kemm aħna, fatt liturġiku se nqiegħdu idejna fuq raskom. Aħna l-isfijiet qegħdin nordnawkom presbiteri bil-qawwa tal-Ispirtu. Uħudkom is-saċerdoti presbiteri dak il-ġest qegħdin isieħbu lilkom ħudkom. Qegħdin isieħbukom f'din il-fraternità, f'din l-għaqda li hija l-presbiterat. Aħna nifirħu llum li fikom għandna turija sabiħa ta' kemm il-Knisja hija tassew għanja fis-saċerdozju djoċeżan kif ukoll fil-ħajja reliġjuża. Għandna l-ordnijiet li żied antiki fil-Knisja, imma wkoll il-frott ta' din l-art ħelwa. Il-ħajja reliġjuża li timbet kull fejn hemm l-Ispirtu Qaddis tal-mulej. Intom mhux biss għandkom il-vokazzjoni li tissieħbu fid-dawl, imma li tissieħbu wkoll fil-missjoni ta' Ġesu li l-profezija fuqu meta kellu biss 40 jum kienet li jkun dawl għal ġnus, glorja ta' Iżrael, imma wkoll ikun sinjal li meruħ. Tinsewx
fil-kelma profetika li inqarat fuqkom illum fl-ewwel qari. Pietru u Ġwanni, l-ewwel xhieda tal-qabar vojt, jgħidu lill-kapijiet tal-lut u x-xjugħ u l-kittieba: ejdunna intom jekk hux sewwa quddiem Alla li aħna nisemgħu aktar minnkom il-bnedmin milli minn Alla. Din il-għażla li se tpoġġulna qudiemna, ma tafux li aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Il-kelma tagħkom trid toħroġ minn qalb mhux iżjed qiebsa, imma qalb li l-Ispirtu Santu għamilha qalb tal-laħam li tħabbat u tħeġġeġ fidi qawwija, il-fidi li tara u tisma'. U meta jkollok tagħżel bejn il-bnedmin u Alla, inti taf ta' min inti. Inti taf li bit-tqejjid tal-idejn tal-isqof u bit-talba tal-Knisja fil-qalb tiegħek u r-ruħ tiegħek minn hawn u ftit ieħor issir bidla li tibqa' għal dejjem. Inti saċerdot ta' Alla, m'intix skjaf tal-ebda bniedem, imma għaddej ta' kull bniedem. Inti twassal il-libertà mhux il-jasar, inti twassal il-kelma tal-verità li mhix għaċ-ċabċib, imma biex jiċabċbu ilek. Imma tkun il-verità ta' Ġesu Kristu, mhux ta' moħħok. Aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Il-mulej qiegħed jibgħatkom biex tħabbru l-aħbar it-tajba tiegħu, li aħbar ta' ħniena, aħbar ta' kompassjoni, ta' komprensjoni, aħbar li tħaddan lil kulħadd. Qisu li fil-qalb tagħkom ikun hemm spazju għal kulħadd, għal kulħadd. Għax aħna ta' Ġesu biex inkunu ta' kulħadd. Aħna għal Ġesu biex inkunu għal kulħadd fl-ispirtu ta' mħabba u ta' verità. Nitlobkom titolbu għal vokazzjonijiet. L-ewwel nett taħsbu fil-familji tagħkom reliġjużi u d-djoċeżani jaħsbu fid-djoċeżi. Imma mbagħad nitolbu wkoll għal vokazzjonijiet fil-Knisja, għas-saċerdozju, għal ħajja reliġjuża anke femminili u il-vokazzjoni għas-sagrament imqaddes ta' żwieġ. Għax intom qegħdin hawn minħabba s-sagrament tal-ġenituri tagħkom. U s-sagrament ta' żwieġ huwa vokazzjoni nobbli li hemm bżonn niċċelebraw b'ferħ kbir f'kull ordinazzjoni saċerdotali. Għax dawn huma ż-żewġ sagramenti li jibnu l-Knisja. U intom li qed tiċċaħdu miż-żwieġ mhux għax tistmerruh jew tiddisprezzawh, imma għaliex il-libertà li jixtieqilkom Ġesu hija li tagħtikom libertà tħobbu lil kulħadd u tmorru fejn jibatukom is-superjuri tagħkom. Jalla l-mulej jagħtina l-ferħ li narawkom fostna u fil-postijiet fejn il-providenza tipatkom madwar id-dinja bħala dawl u glorja. Tibżgħu qatt tkunu sinjal li jmerukom, imma ħobbu u aħfru dejjem.
Eżis u liedi qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tal-Presbiterat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom taqdu bla għeda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-Presbiteri, billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tirgħu il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isqfijiet. Tridu intom taqdu bil-għaqal u kif jixraq il-ministeru tal-kelma fix-xandir tal-Evanġelju u fit-tifsir tal-fidi kattolika. Tridu intom tiċċelebraw bil-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, għat-tifħir ta' Alla u tqaddis tal-poplu Nisrani. Tridu intom flimkien miegħi titolbu l-ħniena ta' Alla għal poplu fdat lilkom. Intom u tħarsu bla għeda il-kmandament li titolbu dejjem. Tridu intom tinaqdu dejjem aktar ma' Kristu, il-qassis il-kbir, li tgħallilu nnifsu lill-missier bħala vittma bla teba għalina u li flimkien miegħu tikkonsagraw ruħkom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twiet rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem.
Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Dioċeżan u lis-Superjur Leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Dioċeżan u lis-Superjur Leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Dioċeżan u lis-Superjur Leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu eżis lil missier Alla li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddija tiegħu li hu ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema. Disa Maria Omalla, San Michiel, San Elia, San Juan Battista, San Giuseppe, San Pietro, San Paul, San Andrea, San Giagbu, San Giuda Taddeo, San Mark, Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio ta' Antiochia, San Publio, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Caterina Talishandra, San Birgor, San Pio Hamsa, Santo Istin, Santa Atanasio, San Basilio, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Benedetto, San Bernard da Clairvaux, San Francisco, San Domenico, San Carlo Borromeo, San Filippo Neri, San
Franġisk Saverju, San Juan Maria Vianney, San Juan Battista della Sal, San Juan Bosco, Santa Caterina ta Siena, Santa Teresa ta Gesù, Santa Teresa ta Lisieux, San Domenico Savio, Beatu Naziu Falzon, Beata Deodata Pisani, Beatus Solanus Cesi, Intom addis incollata alla, Purihni namana, Mihinkul deni, Mihinkul dnub, Il-mewt għadejjem, Inkarnazzjoni tiegħek, Il-mewt u l-qawmin tiegħek, Il-miġja tal-Ispirtu Santu, Vidim bin, Mex il-Knisja tiegħek u ħarisa, Som lil-Papa u l-ordnit kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Birek dawn il-mażulin tiegħek. Birek u qaddes dawn il-mażulin. Birek qaddes u konsagra dawn il-mażulin tiegħek. Ibat ħaddiema ġodda għal ħsaħat tiegħek. Għati paċi u ftehim tas-sew lill-popli kollha. Uriħnina ma' kull min mġarrab. Għawina u ħarrisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben Allah il-ħaj. Kristus maħna. Kristu il-qattal tagħna. Ismana nitolbuk mulej Alla tagħna u sawwab il-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dawn il-qaddejja tiegħek li aħna qegħdin inresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikunu ikkonsagrati. Ibad għatihom dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtihom issa bi Kristu Sidna.
Kun mana mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem, intqassam il-grazzi kollha. Bik kollox jimxi l-qudiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministri ta' Kristu Ibnek. Sa minn żmien il-patt il-qadim briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kottru. Għalhekk meta qed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu jqazzu il-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grad inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerrit l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerrit fuq uliet Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisin skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li hekk xbiegħa udell tal-ġid li kellu jiġi. Fl-aħħar net imbagħad missier qaddis intbagħat fid-dinja lil ibnek lil Ġesù l-Apostlu u l-Qassis il-Kbir tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqazzin fil-verità. U żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dgħajfin kif aħna. Għatina nies li neħtieġu biex jgħinuna, aħna naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox. Id-dinjità tal-ordni tal-presbiterat lil dawn il-qaddejja tiegħek. Ġeddet fihom l-ispirtu tal-qdusija. Għamelu Alla li jilqgħu minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad, jożuh u jżommuh għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajjithom idaħħlu r-rażan fl-imġiba. L-Alla jkunu ħaddiema tajbin li jaħdmu jitfit mal-ordni tagħna biex it-tagħlim tal-Evanġelju biex xandir tagħhom jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasar sa truf l-art kollha. Ħajkunu flimkien magħna amministraturi fidili tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasil ta' twelid ġdid fil-Magħmudija u jkollu l-ikel tar-ruħ mill-artal tiegħek u l-midinbin jiksbu mill-ġdid il-ħbiberija miegħek u l-morda serħanu faraġġ fil-mart tagħhom. Ħajjissieħbu magħna biex jitolbuk tħenn għall-poplu afdat lilhom u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu il-koll flimkien fi Kristu u jsiru il-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri is-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla.
Ilqa l-offerta tal-poplu għaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok f'idejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel.
fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għajt jaqanquna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' dejjem taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna u bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret mal kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Għaddis tas-sewint mulej u jisoqlok it-tifjir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu ix-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Niċċokontana nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata lina ħal ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġija tiegħu. Brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimplew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu il-wirt tal-qaddisin mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej, din il-vittma terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tu l-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftana Charles, l-isfijiet kollha, dawn il-qaddejja tiegħek li llum ġew ordinati presbiteri tal-Knisja, il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksib talik. Ħen għal-ħudna ilqa bit-talba t-talb xewqata dil-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għadem missir ħanin li l-lidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek ukoll. Ħenna l-ħudna mejtin għal daw kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-salna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-kol fl-imkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu sina li biħin titfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek
Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Deo gratias, alleluia, alleluia.